et mażmin. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Nersqu din l-Ewkaristija f'dan il-jum billi narfu nuqqasijiet tagħna ħalli flimkien nitolbu maħfra lill-Alla fit-talb tagħna niftakru f'kelin u żammit. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna it-triq lejn is-sema mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, għamel li aħna nxandru il-qawwa biex kif irċevejna ir-ran tal-glorja li tajt lilu, isseħibna niksbu id-doni tiegħek li rajna fih. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-kotra kbira ta' dawk li jemnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. B'qawwa kbira l-Apostli kienu jagħtu x-xhieda tal-qawmien tal-mulej Ġesu u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn, għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibieħhom u l-flus li kien idaħħal minnhom kien imur qiegħdhom f'riġlejn l-Apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Hekk għamel il-Levita Ġuseppi minn Ċipru, li l-Apostli kienu jsejħulu Barnaba, jiġifieri bin il-faraġ. Dan kellu għalqa, bieħħa u l-flus li daħħal minna mar qiegħdhom f'riġlejn l-Apostli. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej isaltan il-kobor libes il-mulej u tħazzem bil-qawwa. Flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Inżomm sħiħa id-dinja qatt ma titħarrek, imwaqqaf it-tron tiegħek fis-sot għal dejjem, minn dejjem u ta' dejjem int. Flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Il-kmandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom, idusijek lil darek tixraq mulej sakemm itul iż-żmien. Flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja. Jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: La tistaġibx li jien għedtlek li jeħtieġilkom titwildu mill-ġdid. Ir-rieħ fejn irid jonfoħ. Tisma' ħossu imma ma tafx minn fejn hu ġej jew fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwieled mill-Ispirtu. Kif qatt jista' jkun dan? Reġa' qallu Nikodemu. U Ġesu qallu: Inti mgħallem f'Iżrael u dan ma tafux? Tassew ngħidlek li aħna qegħdin nitħattu fuq dak li nafu u qegħdin nagħtu xhieda ta' dak li rajna, imma x-xhieda tagħna ma tilqawwiex. Jekk intom ma temnux meta nitkellem magħkom fuq il-ħwejjeġ tal-art, kif sejrin temnu meta nkellimkom fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Ħadd ma tela s-sema ħlief bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè rafa s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ekkun komplu din is-silta
Vanġelu ta' San Ġwan laqa li Ġesu kellu ma' Nikodemu. Laqa li fija Ġesu jitkellem ma' Nikodemu dwar il-fatt ta' kif irid jiftaħ qalbu għall l-Ispiritu ħalli jidħol fil-ħajja tiegħu. Però Ġesu fil-parti tal-lum fid-diskors li anke se jinkompli nqara għada, jitkellem u jagħmel xebħ bejn dak li se jiġri lilu fil-futur, referenza għal salib, u allura hawnhekk Nikodemu naturalment ma setax jifhem għax kienet xi ħaġa li għadha ma ġrax, u il-fatt tal-meta l-Lut kienu fid-deżert, rakkont li nsibu fil-ktieb tan-Numri, u bdew igergru kontra Mosè u kontra Alla, u kien hemm it-srib venenużi, u meta Mosè talab l-għajnuna tal-mulej ekku ta' Alla, il-mulej għallu biex jagħmel dan is-serb tal-brons biex kull min jingideb minn dawn is-srieb venenużi ikun jista' x'in iħares lejn is-serb tal-brons ifieq. U Ġesu jagħmel dan il-paragun bejn is-serb tal-brons li Mosè tella fid-deżert u dak li għad irid jiġri minnu. Meta hu jintrefal fuq mill-art, jgħid Ġesu juża dan il-kliem, jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. Ekku l-istqarrija li s-salib huwa s-sinjal tal-ħajja tad-dixxiplu ta' Ġesu, li s-salib huwa s-sinjal tal-fejqan, is-salib huwa s-sinjal tal-rebħa, is-salib huwa s-sinjal tal-ħajja tagħna li fbih aħna nistgħu nirbħu is-saltna ta' dejjem. Ekku s-salvazzjoni li ta' Ġesu, salvazzjoni tal-imħabba. Xi jfisser dan? Kollu jfisser li aħna fil-ħajja tagħna rridu npoġġu lilna nfusna anke fid-diffikultajiet li ngħaddu minnhom fiħdan l-imħabba ta' Alla, fiħdan l-imħabba ta' Ġesu. Ġesu li lest li dejjem jaqaf magħna u jieħu ħsiebna ma jfissirx li se jneħħi dbatijiet mill-ħajja tagħna, ekku dbatija hija parti minn ħajjitna bħala persuni, bħala bnedmin, id-djufija qiegħda hemm, id-djufija tal-ġisem tagħna li jimrat, li jixjieħ, li jidħol f'tensjoni. Ekku imma jekk aħna dawn is-sitwazzjonijiet li anke forsi qed ngħixu magħhom minnhom bħalissa f'dan il-mumenti li qed ngħixu minħabba din il-pandemija, jirnexxina npoġġuhom fil-vista tal-imħabba ta' Alla, ekku allura jieħdu tifsira differenti. Jieħdu dik it-tifsira ta' Alla li jaf jieħu ħsieb, ta' Alla li jaf iħobb, ta' Alla li jsalva. Fit-talb tagħna, il-talb tagħna qabel xejn dak it-talb li jinsab fil-profondità tal-qalb ta' kull wieħed u waħda minna li Alla jafu dak il-bżonnijiet li hemm fiċ-ċirkustanzi ta' ħajjitna, d-diffikultajiet, il-ferħ, it-tbatija, il-solitudni, ekku npoġġuhom quddiem il-mulej u nitolbuh biex ekku jilqaħħom anke f'dan is-sakrifiċċju tal-Ewkaristija li f'dan il-jum f'din il-għodwa qegħdin niċċelebraw matul din il-ġurnata. Nitolbuh biex jieħu ħsieb dawk li qed imexxu lil pajjiżna, jieħu ħsieb lil dawk li qegħdin jagħtu l-kura u l-għajnuna lill-morda lil dawk li jinsabu fl-isptarijiet. Ekku jieħu ħsieb anke l-familji tagħna u jkompli jqaddishom iż-żgħażagħ tagħna, l-itfal tagħna li għaddejjin ċertament anke minn momenti li mhumiex faċli bħalissa. Dawk li tilfu x-xogħol, dawk li jinsabu fi prekarjetà. Ekku nitolbu lil mulej biex dawn il-persuni kollha li jinsabu f'dawn il-momenti aħna nresquhom quddiem u aħna nresquhom fuq l-artal ħalli l-mulej jieħu ħsiebhom u jagħtihom l-għajnuna. Dan nitolbuh bl-istess Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem.
Il-misteru tal-mawlin bidi kon sħal fin-natura ta' Kristu kif jisir ma' fin-natura tagħna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-jubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek. Frott ta' dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Għana mulej Alla tagħna u nkun il-box kwiċċi li sejrin nofrulek. Jitolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħatina mulej li dawn il-misterji tal-għajt għanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom u miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq, nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħad nubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerred fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bilena, il-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Kukol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tan-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, miegħi mingħajr ma jistoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Umtalla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Franġisku l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk f'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu,
Jenata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien issa nitolbu it-talba li l-mulej Ġesu jallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk daw fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tibor ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Lej Ġesu Kristu. Dan u l-ħaruf ta' Alla, dan u li jneħħi d-nub tad-dinja. Ħenjien dawk li ma mistidna għal din l-ikla tiegħu. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa ġisem ta' Kristu. Arbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għall-lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-maqdes ta' pienu, il-firxet id-dija, li tixet imħabtek, tana Marija. Ave